Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija l-erba żar il-birrerija Farsins, birrerija ta' kwalità avvanzata li kisbet isem anke lil minn xtutna. Waqt li kien spjegat lilu kif il-birrerija fl-aħħar snin għamlet avvanzi teknoloġiċi kbar, Adrian Delija nnota kif xorta waħda l-kumpanija żammet riżorsa umana importanti b'800 impjegati li spiss jingħataw korsijiet ta' taħriġ u reskilling biex jibqgħu aġġornati mal-iżvilupp. Qed naraw li investituri Maltin jagħmlu f'pajjiżna mhux biss għal dak li huwa l-konsum u produzzjoni lokali ma wkoll illi niftħu u nirbħu swieq ġodda. Fl-aħħar 10 snin, Farsins investiet iktar minn 100 miljun euro f'faċilitajiet ġodda biex il-kumpanija tibqa' kompetittiva u saħansitra tkabbar in-negozju kemm lokalment kif ukoll fis-swieq oħra. Akkumpanjat miċ-chairman tal-grupp Farsins, Louis Farrugia, il-kap tal-Partit Nazzjonalista ra kif l-istess birrerija għaddejja minn proġett massiġġ ta' 10 miljun euro li se jara l-parti l-antika tiġi riabilitata u tinqaleb f'ċentru għall-viżitaturi u mużew kif ukoll spazju miftuħ, faċilitajiet ġodda għal ħaddiema kif ukoll spazju għal iktar ħwienet tal-kumpanija. Fid-dawl ta' dan, Adrian Delija appella biex issir ħidma dejjem ikbar biex is-settur tal-produzzjoni f'pajjiżna jiġi mejjun u biex jinfetħu orizzonti ġodda. Għalkemm hawn investiment massiv f'dik li hija t-teknoloġija u l-awtomazzjoni u allura anke r-robotika li rajna li kienet minn dak li qed narajn state of the art ta' vera. Xorta l-aċċa l-iktar ħaddiema speċjalizzati, ħaddiema diversifikati sabiex intom tkunu tistgħu tibqgħu tikbru. Farsins illum il-ġurnata qed tfakkar id-90 sena tagħha.